tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbhom. Kristu hawn jitfalna id-dawl, ħalli dawlilna l-ħajjietna. Kristu jrid jgħidilna mill-ġdid, jien magħkom sa tmiem, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jien qiegħed hawn fosthom inħobbhom. Jien Sister Teresa nsellem lilek li rġajt magħna l-programm ieħor Tibżawx huwa jien. Il-paċi miegħek. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ekku melez is-semmija jien illum nixtieq inkompli dwar dik ix-xena verament kommoventi li bdejna nirriflettu fuqha fil-programm tal-ġimgħa li għaddiet. Rajna s-silta konna mill-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 15, versi 25 sa 28. Fej rajna dik il-mara Kananea, mara forte li jindunat bil-problema għedna, li marret qudiem li mallem u tgħidlu biex iħenna lija għaliex binta kellha fiha xitan u kienet madura ħafna. Rajnija tibqa' tippersisti anke meta Ġesu ma kellimix u x'veru. Meta d-dixxipli resqu qalulu, iva Ġesu eħles minna l-din għax ġejja tajjat warajna. Ġesu qallhom jien ma ġejtx li fannaġġ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Hawn innutaw li għall-bidu Ġesu qisu ma riċċjenna. Imma din il-mara indunat li dan il-personaġġ li għandha qudiema għandu l-qawwa li jagħmel xi ħaġa. Edna li aħna ħafna drabi insibuha bitqila li mmorru għandan Kristu għax ma nemnux li huwa jista' u għandu l-qawwa jibdel lili u lilek u jagħmilna persuni ġodda. Din il-mara Kananija tina eżempju, hija ndunat u għarfet il-problema għax li l-binta hi kienet qed tara madura mix-xitan. Kienet taf xi ħaġa li forsi jien u int għadna ma skoprejniex. X'indunat? Indunat li Ġesu Kristu għandu s-saħħa fuq ix-xitan. Din il-mara skopritu u għalhekk marret tinsisti. U għavolja l-ewwel Ġesu ma kellimix ma dofu ta' risposta ftit goffa. Irreġgħet insistiet, ejni mulej. U Ġesu jekk ma tridx jerġa' jgħid, mhux sewwa tikol il-ħobs tal-ulied u tixħtu lil-ġriewi u jidonna tinduna li Ġesu għandu l-qawwa jista' jgħinna, irrid jgħinna, imma qiegħed jippruva biex jara il-fidi tagħha. Għax Ġesu Kristu ħafna drabi anki magħna jagħmel hekk biex jara x'inhi l-intenzjoni ta' qalbek u qalbi. Allura l-mara Kananea wiġbitu, iva qaltlu, sewwa qed tgħid ta' li jien ma jixraqlix nieħu mill-ħobs ta' Rawliet Iżrael, qaltlu mal-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda tas-sitt tagħhom, araw daqsxejn x'mara ta' fidi. Eżis semmija, kemm importanti li aħna bħal dil-mara ninsistu mal-mulej. Imbagħad Ġesu maġġeb bil-fidi tagħha jgħidilha, mara, il-fidi tiegħek hija kbira, ħajsirlek kif tixtieq int, u minn dak il-ħin stess iva binta fieqet. Semmejna li din hija katekeżi tassew stupenda li l-Knisja Ewlenija kienet tuża biex tagħmel l-omeliji tagħha sabiex titrażmetti l-fidi. Però jekk tiftakru sew jiena ħadt aspett differenti. Bdejna nirriflettu fuq l-ewwel personaġġ ta' din l-istorja, it-tifla. Rajna li din kellha fiha xitan u kienet madura ħafna. Għax iva, ix-xitan huwa realtà kattiva ħafna li skop tiegħu biss biex iġalna mbagħtu. Saqsejna wkoll min hi din it-tifla li għandha fiha xitan u skoprejna li din it-tifla hija jiena jew int kull darba li ma ngħixux il-ħajja tagħna sewwa. Li forsi bil-gdiedem tagħna bidwejjaq tagħna aħna nsiru insopportabbli, nissuspettaw, ma nafdawx.
Iva, meta nagħmlu hekk, inkunu qisna dik it-tifla maħkuma mix-xitan. Aħna eżis semmija, għandna d-dover li nittrażmettu biss ferħ ma' dawk ta' madwarna. Għaliex minnu mitħla ta' Ġesu Kristu minnu ma jridx jirradjaħ li ferħ. Kristu jaf jagħti biss ferħ. U lilek Ġesu għandu bżonna biex nuru minnu tas-sew dan Ġesu permezz tal-aġir tagħna. Ekku eżis semmija, illum nixtieq inkompli jien u naraw daqsxejn x'inhu dan il-ħażen li lili u lilek qed jistakolalna qed ibedna milli ngħixu ħajja ferħana maquda ma' dan Kristu tagħna li qed kontinwament jistiednek u jgħidlek ersaq lejja tibżax huwa jien. Il-ħażin kif nafu huwa bħal siġra li għandha l-friaj tagħha. Aħna nafu x'veru li aħna maħkumin minn 7 passjonijiet kapitali. Iż-żina, l-ejra, ir-rabja, is-supervja, l-gula, insomma 7 passjonijiet kapitali. U dawn għandhom il-friaj tagħhom. U allura importanti li nikxfu l-friaj ħalli meta jien nkun neħħejtilhom il-maskra ikun iktar faċli li jiena nista' nitqabad magħhom dawn il-passjonijiet. U allura jinsa nsemmilkom ftit minnhom. X'inhuwa pereżempju il-friej tad-dnub tas-supervja? Huwa meta inti tiskandalizza ruħek għaliex ma jagħtux kasek. Bet inti tuħu għalik meta ma jgħidulekx l-affarijiet tista' tiġri kemm mill-ħbieb fuq il-post tax-xogħol jew anke minn tal-familja. Hemm xi ħaġa li qed tiġri u ma jgħidulekx lilek, ħaġa li tiġri ta' spiss. Dan kif lili qatt ma jiġu jgħiduli xejn. U inti tirrabja. Eżis semmija. Dan sinjal ta' supervja. Din hija fera tas-supervja. Għaliex hija fera tas-supervja? Għax la darba ma ġewx qalulek sinjal li lilek mhux qed jismawk veru. U inti ma tissapportijiex li ma jistmawkx. Għaliex ma tissapportix li ma jistmawkx? Għax inti minn għalik li inti xi ħaġa. U inti ma tissapportix li ma tkun xi ħadd, allura tirrabja, allura tinnervja, allura gdidem. Hekk jiġri lili u lilek kull meta naġixxu hekk. Fera tas-supervja. Fera oħra nuqqas ta' sottomissjoni lejn il-proxmu, lejn l-oħrajn, lanqas biss toħlom li toqgħod għall-oħrajn, għax għandi noqgħod għall-oħrajn jiena. Imbagħad pereżempju dik ta' fuqek fuq il-post tax-xogħol għax hija iżgħar minnek, iktar tħossha u tgħid dik iżgħar minni għax għandi noqgħod għaliha. U mela le, hi tagħmel fattija u jien nagħmel fattija. Fera tas-supervja. Fera tas-supervja oħra, fiduċja żejda fik innifsek. Ekku, taħseb li inti xi ħaġa. Fer oħra, jew li tkun xi ħadd importanti. Ekku li ternexxi. Aħna eżis semmija, qegħdin mexxin wara wieħed li tant irnexxa li spiċċa fuq l-għowda tas-salib. Kemm aħna boloħux. Tant irnexxa li lanqas biss kellhom posta leħ fil-belt ma doffi. U jien u int dix-xibli ta' wieħed imsallab irridu nirnexxu. Imma allura ngħid jien, il-qaddisin kienu boloħ meta kienu jevitaw l-unuri. Nafu b'ħafna qaddisin li kienu jevitaw l-unuri, kienu jagħmlu ċerti affarijiet apposta biex jgħadduhom biż-żmien. Kienu jduru lejn ix-xitan u jgħidulu, inti tgħaddini biż-żmien xitan. Le, jien ngħaddik biż-żmien. Nippruvaw nagħmlu ħilitna u nikkupjaw l-aġir għaref ta' dawn il-qaddisin. U għalhekk jekk waqt li qed tisma' dawn il-programmi jekk tħosshom ikissru s-supervja fik, taf x'għandek tagħmel. Ħares lejn dawn il-qaddisin. U nissuġġerilek titlob bil-ħerqa lil dan li mallem tagħna Ġesu biex itik l-erf qaddis tiegħu ħalli jekk xi ħadd jagħmillek azzjoni ħażina naqsek mir-rispett, warbek ma tkunx iblaħ bela imma taħtaf dik il-grazzja li qed jagħtik Alla. Induna li wara dik l-azzjoni ħażina
wara dik is-sitwazzjoni hemm Alla. Induna li dik hija biċċa xogħol ta' Alla, li Alla qed jinqeda b'dik l-azzjoni sabiex jumiljak għax forsi hemm bżonn li jagħmlu dan. Anki jekk waħlu fik u jgħidulek, inti għalfejn qedtek, għalfejn qedtek. U volja int ma tkun qed xejn, ngħidlek kun makakka. U jekk għandek daqsxejn ta' erf f'Ġesu Kristu, inti tagħlaq ħalqek. Jekk inti m'għandekx erf ta' Ġesu Kristu, tibda teqret u tajjat. Le, jien meċċek, mhux veru, għax qed waħlu fija. Ejli min qalilek ħammur immeku 2. Ekku, tlift kollox. Hija grazzja li Alla qed jagħtik, tlifta. Kieku kellek daqsxejn nerf nerġa' ngħidlek ta' Alla, kont taġixxi differenti. Mhux tipprova tiddefendi lilek innifsek u tiġġieled, kont tagħlaq ħalqek. Tinduna li wara dik is-sitwazzjoni hemm Alla. Nerġa' ngħidlek, ġietek okkażjoni, tafa. U forsi inti tweġibni u tgħidli, mela le sister ma nagħmilx hekk biex jagħmluni tapit. Imma jien ngħidlek, ħares lejn Ġesu Kristu, hawn pupu iktar għar minnu. Għamluh tapit mingħajr ma ddefenda lilu nnifsu. Bħal ħaruf meħuta l-qattla jgħidilna l-profeta Iżajja. Jew inkella toqgħodx iddur mal-lewża ejda ċaru tont. Jien ma rridx inkun bħalu, ngħiduha. Bħalma qalt li waħda tifla kienet qed tgħidli omma kemm tinkwitani sor, kemm imqarba u jien kelli salib. U rejtula u għedtila, int ma tridx ħi tkun bħal dan. Qalt li le, qalt li jiss, inkun bħal dak. Ta' żgur, ma rridx tkun bħal dak ovvja, ma rridx tissallab. U aħna wkoll inkunu sinċiri bħal dik it-tifla, ngħiduha ma rridx nissallab, ma rrid nissallab għal ħadd, għax ħadd mhu se jġibuli sħun, għax fl-aħħar mill-aħħar eżis semmija, kulħadd ifittex il-kapriċċi tiegħu veru. Ngħiduha ma ġara xejn, imma lanqas ngħiduha, jien ma rridx nissallab, mhux nilagħbuha tal-qaddisin, qed nifhmu x'irrid ngħid jiena. Ejt skużani, imma ma rridx inkun bħal dak. Imma kun naf li jekk ma tridx tkun bħal dak, se tispiċċa imfarka, mhux forsi ta' żgur. Anzi rrid ngħidilkom ħaġa oħra, li inti imdejqa għaliex? Għax m'intix imsalba. Għalhekk jien inkun imdejqa, int tkun imdejjaq. Jekk ma tkunx imsalba, għax ngħid ma rridx nissallab għal ħadd lanqas għalija nnifsi. Ekku għalhekk eżis semmija inkunu mdejqin aħna. Hekk jien nixtieq issa nifqu ftit ħanisimgħu silta mużikali fejn fiha ngħidu lil Mulej kemm hu sabiħ Mulej li kieku nafdaw iżjed fik. Ekku nisimgħu is-silta It's so sweet to trust in Jesus. Just to rest
eżis semmija, inkoplu namlu ftit riflessjonijiet oħra, ftit ilu ta' kont qiegħda fuq l-internet u ltqajt ma' dal-fatt li impressjonani ħafna. Darba kien hemm grupp ta' turisti li marru ġewwa r-Russja. Dawn daħlu f'post fejn kien hemm ħafna arti u fost ħafna pitturi kien hemm waħda kbira ta' Kristu. U kien hemm il-gwida li kien qed jispjega lill-grupp li kellu miegħu. U meta ġie għal din il-pittura sabiħa jekk ta' Kristu msallab, għallhom dan huwa l-antibniedem. Hekk biss kien jaf jgħid fuqu. Huwa l-antibniedem. Għaliex? Għax kull bniedem ieħor huwa il-maqlub ta' dak li qegħdin taraw. Veru, għax tkun bħal Ġesu Kristu fil-mentalità tagħna tkun ġifa. Għax lilna dejjem malmuna li hemm bżonn li niġġieled, hemm bżonn niġġieled għad-drittijiet tiegħi. Hemm bżonn li nkun naf inwieġeb, jien ma rridx nispiċċa ħażin. Il-minitini daqqa ta' ħarta indawwar wiċċ in-naħa l-oħra lanqas biss noħlomha. Darba ta' dun George Preka kont qed naqra fuqu, kien qed jirrakkonta u qal: imbagħad kien hemm dik il-mara li ġiet tifel tagħha bi blakaj u qaltlu x'ġara ibni. Alla ma, għax ġun tani daqqa ta' pom fuq għajni. U qabżetlhom u qaltlu int qisek pastizz għax ma tajtux tnejn, jekk dak waħda. U dun George qal: u dak il-ħin dik il-mara li tmur il-quddies u titqarben kuljum tkun qiegħda tħodd il-Kristjaneżmu kollu tat-tifel. U aħna kultant eżis semmija nagħmlu l-istess. Frijaj tas-supervja kollha dawn. Imbagħad x'inhuma l-frijaj tar-reba li mħabba lejn il-flus. Jint impressjonani ħafna ta' kemm nitkellmu fuq il-flus. Interessanti, eżempju anka xtrajt żarbun ġdid, meta nurih. Ma jgħidulix kemm għandek żarbun sabiħ, imma mal-ewwel toħroġ kemm iqum, kemm xtrajtu. Dik l-ewwel domanda. Tajjeb dal-ktieb tajjeb, kemm iqum imma? Tiġri li wkoll ta'. Frijaj tar-reba ħaġa oħra, ma temminx li Alla jieħu ħsiebek. Minnu rejb u bniedem li ma jemminx, għax ir-reba tattakka l-erq tal-fidi. Ma temminx li Alla jeżisti, ma temminx li Alla qed jagħti kasek, allura inti trid taħseb għalik u tinkwieta. Minnu rejb jiddisprezza lil Alla ta' hija ħasra li aħna tlifna dik il-prekarjetà, ġifieri li tgħix fuq dak li Alla jipprovdilek. Hija ħaġa li tlifnija din. Ma tkomx idea kemm hi sabiħa tgħix fuq is-sorpriżi tal-providenza t'Alla. Aħna rridu naħsbu li f'nofsinhar ikollna x'nieklu, jekk jien marida rid min irserraħ li moħħi li se jieħu ħsiebi. Ejjew ngħixu fuq is-sorpriżi ta' Alla. Eżis semmija, Alla huwa delikat, mhux biss jaf kemm għandi xar frasi, imma jaħseb ukoll għal dak li għandi bżonn. Li ma temminx li Alla jieħu ħsiebek hija fera tar-reba. Qed taraw kemm għandna ferat li forsi lanqas biss nindunaw li jeżistu. L-imħabba tal-vanaglorja jew wkoll fera tar-reba. Hekk tiftaħar brixek, tieħu pjaċiri faħruk minn wara darek. Feruħra tar-reba tħobb il-komfort, tħobb tpappija tajjeb. Eżempju jien nagħmlu air condition. Le mhux fan għax is-safan hija ħaġa antika, ejja nagħmlu lift għax ma nagħmlux television f'kull kamra. Mbagħad x'inhuma l-frijaj taż-żina? Ma jkollokx temperanza. Tiekol u tixrob bla break. Is-sawm iwerwrek. Feruħra taż-żina, kura żejda tad-dera tiegħek, ta' kif tidher quddiem in-nies, kura żejda ta' ġismek ta' ħwejġek. Xewqa li tiddeverti, divertiment naturalment il-bot minn Alla, li tgħaddija tajjeb, li tpappija tajjeb. Divertiment eżis semmija, wa sabiħ, healthy, tajjeb ma jien qed ngħid għad-divertiment ħażin il-bot minn Alla. Fera taż-żina importanti ħafna huwa las, il-ħars mhux pur,
ix-xogħol żejjed taħdem. Hija mod ta' kompensazzjoni, ta' gratifikazzjoni. Ma x'inhuma l-frijaj tar-rabja? Ix-xewqa li dejjem trida tgħaddi tiegħek. Dak li ngħid jien hemm bżonn li jsir, dak li ngħid jien irid isir. Dak li jirrabja huwa jibes. Huwa jgħid li dan jagħmlu għax iħobb is-sewwa u l-ġustizzja. Jgħid jien mhux għalija ta' qed ngħidu, imma wara kollox għamlu li tridu, mhux għalija għall-ġustizzja, għax hekk suppost isir. Feroħra tar-rabja, imħabba żejda lejn l-affarijiet tad-dinja, avolja ma tistax takkwisthom imma tridhom. Feroħra nuqqas ta' sabar, m'għandekx paċenzja mal-oħrajn, int kemm sa ddum ma tifhem ma dof, tara n-nervi tilgħin għax l-oħra ddum ma tifhem. Allura mhux brava bħalek, ħallija miskina. Int kapaċi tgħid li għandek tgħid ferba' kelmiet, imiex kapaċi. Nuqqas ta' sabar. Kunu għafu li din hija fera tar-rabja. Il-fera tal-lejra, x'inhu mal-frijaj tal-lejra? Ma tiċċensurax lilek innifsek, kull ma tgħid int u kollox tajjeb. Dejjem titkellem fuqek innifsek biex tkun imfaħra b'dak li tagħmel. Jien għamiltek. Ma tħalliqat il-glorja ta' Alla tidher jew il-glorja tal-oħrajn. Feroħra tal-lejra, tobot il-broxmu, ma tissapportix lill-oħrajn, ma tissapportix lill-oħrajn ikollhom xi ħaġa li inti m'għandekx. X'jiġifieri dik is-sifer kull sena u jien qatt ma nista' nsifer. Hekk tobot il-broxmu. Mhux hekk suppost ngħixu u veru aħna. X'toqol tassew kbir huma dawn il-pisijiet tal-bniedem. Dan huwa l-madmat ta' Adam. Madmat tas-sewiebes ta' Adam. Dawn huma il-kastigi, il-madmat li l-bniedem tabba bihom meta tkeċċa mill-ġnien tal-Eden. Dawn huma xjaten li Kristu keċċa u tefa' fil-ħnieżer. Tiftakruh dan il-fattek fil-Vanġelu. Dawn huma l-ħmira tal-Eġizzjani li Mosè ordna lil poplu ludi sabiex ma jeħux miegħu ħmira mill-art tal-Eġittu. Dawn huma 7 passjonijiet tal-bniedem il-qadim. Dawn huma il-profeti foloz. Dawn huma is-7 ġnus li ma jħallux lil poplu talla jidħol fl-art imweda. Imma eżis semmija, il-madma ta' Ġesu Kristu huwa ħelu u t-toqol tiegħu ħafif. X'inhu huwa t-toqol ta' Ġesu Kristu? Ekku semmejt il-frijaj tal-passjonijiet. X'inhuma issa il-frijaj ta' Ġesu Kristu? Isimgħu x'inhuma. In-nuqqas ta' rabja, is-safa, it-temperanza tikulu tixrob bil-qies, it-tjubija, il-ħlewwa, l-allegrija tal-ispirtu, mhux bis-saħħa tiegħek ta' imma bis-saħħa ta' Ġesu Kristu. L-allegrija tal-ispirtu tkun taf titbissem, tkun taf titħaq minn ġewwa però mhux tip ta' tbissima smile God loves you ta', mhux it-tbissima ta' toothpaste smile insejħilha jien li taram ċabsa ma' doffi fuq l-ċuħ ta' xi wħud. Hija l-allegrija tal-ispirtu li mħabba lejn kulħadd. Id-disċerniment x'inhi din? Tara ftejt iva u tara ftejt le. Mhux sinjal tajjeb li inti tgħid dejjem iva. Jekk tgħid dejjem iva sinjal li inti marida effettivament. Trid tiddixxerni. Il-qdusija, is-sabar fid-diffikultajiet għax tinduna li kollox ġej minn Alla. Tqis lilek innifsek barrani fid-dinja, xewqa jiġifieri li toħroġ minn din id-dinja biex tmur tiltaqa' ma' Ġesu. Jalla l-mulejjeż is-semmija. Jagħtijilkom din ix-xewqa kbira, Maranatà, mulej, għamel li jiena mmut malajr, tinforsi tbeżżana naqra. Mulej, għamel li jiena niġi niltaqa' miegħek, mhux sabiex neħles ta' imma sabiex inkun miegħek għal dejjem ma' Marija, mal-qaddisin, mal-anġli. Dan huwa t-toqol li Ġesu Kristu ordna lilna sabiex inġorru, huwa toqol ħafif, huwa ħelsien, huwa il-mixja tas-salvazzjoni.
Araw daqsxejn eżis semmija, inqablu kemmu ikraħ ix-xitan u kemm huwa sabiħ Ġesu Kristu, kemmu sabiħux li nikkonverti lejh. Hekk suppost jiena kelli nitkellem fuq xi persona ieħor mis-silta tal-Mara Kananija, imma il-ħin ma jippermettix, però ma jimpurtax inkomplu darb'oħra. Però eżis semmija diġà naħseb il-mulej ħareġ ħaġa ċara ħafna, kemm hu sabiħ li tgħix ma' Ġesu Kristu. Kemm ħaġa stupenda, x'allegrija, x'ferħ, x'avventura. Jalla l-mulej jagħtihulna dan il-ferħ, din l-allegrija li naqdu lil Ġesu Kristu u ma nkunux dejjem qisna xmur inċirinew inġorru s-salib ta' Ġesu Kristu bid-gergir, imma nkunu bħal dawk l-anġli taħdejn il-qabar li ħabru li Ġesu Kristu mhux qiegħed hawn għax qam. Iva Ġesu Kristu ħaj, qiegħed hawn. Ejjew nuru dawn għax Ġesu Kristu jagħmel in-nies ferħanin. Din hija x-xhieda li rridu nagħtu aħna. Iva eżis semmija, Ġesu Kristu jagħmel in-nies ferħanin. Għaliex? Għax jagħmel lili u lilek ferħana. Għax jagħti lili u lilek ħelsien sħiħ kif fuq kollox għamel ma' bint il-Mara Kananea. Insellem lilek li kont magħna llum għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, tibżaw xwajin, jgħidilna Ġesu bil-qawwa illum, tibżaw xwajin.